Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Matt Vintage Motorcycle Malta. La Molizana, Burger King, Amrita Footcare and Wellness Center, Valletta Glass, Ferrara Casa, Majoka Spas, Positive Parenting Malta. Whether for a moment of disconnection, a complete body-mind reset, or a bonding time together, book online stress-free at Mayoka.com. Complimentary spa facilities on every visit. Welcome to Burger King. Mr. Lawrence Gray, nħobna jgħatlek Mr. Lawrence Gray. Kif inti? Mr. Lawrence li. Lawrence. Mr. Missieri, l-ex. Kif inti, Lawrence? Tajb ħafna, grazzi. Grazzi ħafna tal-li ġejt. Grazzi tal-istedin. Thank you. Dejjem top. Jina ħadd pjaċir ħafna, ovvjament qabel dal-podcast jina niltaqa' mal-mistednin tiegħi u ħadd pjaċir ħafna nitkellem miegħek u tinduna tkun taf li dejjem l-apparenza tinganna għax nafuha di imma meta ltqajt miegħek u meta tkellimna il-vera sens tal-kelma l-apparenza tinganna x'inti għaddejt minn ħafna għalajt ħafna fuq wiċċek, ħafna, u sorprendejt. Nider tajb għal-kem għandi 4 daqqiet mux ħazin. Nider tajjeb ħafna, God bless you. Imma, ejja najdu li kienem episodji f'ħajtek li tawk bissi, ġaluni nikber, ġaluni nkun il-bniedem, il-raġel li jien għallum. Eja nibdew mill-bidu. Inti meta twilit, tajjeb, ma twilitx bi problemi. Essaċ. Issa fejna fien skont il-ġenituri tiegħi, ovvjament kont għadni baby. Le, ma twilitx bi problemi, però ċertu problemi seri kienu żviluppaw. Illi dawn il-problemi kien hemm bżonn ta' operazzjonijiet, major operations fil-qalb. Li ġara kien li pulmonary artery, il-vina maġġura li minna jgħaddi id-dem mal-ġol qalb kienet dieqet u kien hemm bżonn ta' operazzjoni urġenti u kelli nsiefer ġifieri biex nagħmel din l-operation. Sifirt 3 darbiet u għamilta 3 darbiet. Ġifieri l-ewwel darba kelli 2 sentej u 9 xhur. It-tieni darba kelli 5 snin u bħal metlek meta ntqajna l-ewwel darba fil-kafetterija, it-tielet darba u nispera li tkun l-aħħar waħda. Għax m'hemmx garanzija, le? Mhux għax m'hemmx garanzija, għax ovvjament inti fil-kors tal-ħajja jista' jiġri minn kollox. Qatt ma tista' tgħid I'm okay, I'm saved now. Kien hemm żmien fejn kont nibża ngħid kemm jien kuntent jew kemm qed inħossni tajjeb għax xi ħaġa tinqala'. Wow, all right. Imma dik it-trauma li għaddejt minnha. Mindu kont żgħir sakemm kibirt, tifhem? Kelli 16-il sena. Ta' 16-il sena kienet kbira ħafna għax niftakar it-tobba li l-ġenituri tiegħi kienu qalulhom isma' it's very risky għax anke kienet tatni trombożi f'saqajja. Ftakar laqas nimxi ma stajt kelli saqajja daqsi xi ħin kollu fis-sodda. Months, xhur twal ġewwa l-isptara u Malta u xhur twal ġewwa l-Ingilterra. Kienu qalulhom isma' it's very risky, sta jkun illi
għazbis jasal sal-Ingilterra. Imma Tijat li tiftakar l-ommok. niftakar nisma l-mami tibkiva, naħseb anka l-papa ovvjament għax daw fl-aħħar mill-aħħar bniedem, bnedmin, tifhem. U bħal metlek rid inkun a very strong person għalihom li speċi jisma'. Don't worry, I mean il-mirakli jisiru, diġà saru darbtej, fuq 3 toqgħod il-Borma, why not the third time? Vera kellek din. Yes. Di l-outlook hekk Yes, ta' 16 sena. ħassejt illi I mean ħassejt jiena bniedem milli nemmen ħafna jiena. I'm a very spiritual person. U nemmen għax kieku ma jeżistix xi ħaġa, kieku m'hemmx Alla fis-sema, kieku m'hemmx dik xi ħaġa li krejana għax kieku aħna ma wħadd minna hawnhekk. Jiena llum il-ġurnata m'iniex qiegħed hawn. Ili mejjed minn 16 sena sal-lum il-ġurnata kieku. U dak li ġara minn il-mulej huwa kbir, llum il-ġurnata qiegħed hawnhekk. Ħadd ma rid jagħmel operation, ħadd. U l-operazzjoni ma kontx tagħmilha Malta. Dejjem barra. Tajjeb li ngħidu li ma kien hawn ħadd li kellu l-kondizzjoni tiegħek u vera. L-unika wieħed kont jiena. U hawn Malta ħadd ma rid jagħmel l-operazzjoni għax ħadd ma kien qatt tagħmel operazzjoni bħala. Xejn. Bil-fors min kellu kondizzjoni bħal tiegħi, bil-fors kellu jsifer. Kellu jmur barra. U anke minn barra minn Malta. Però anke anke barra kien hemm min kien hesitant u kien hemm min beda iżom lura minna tant kienet operation riski ħafna illi mbagħad ġie dan il-persuna kien għadu vera żgħir in his 30s. Dr. Elliot, dak li niftakar jismu Dr. Elliot. Ġie ħdejja u jekk taraħ isek qed tara I mean persuna normali, kull ma tinduna li hu tabib għax kellu l-gawn il-bajda. Kien għadu żgħir. U kien qallhom il-ġenu kien ġi fuqi, kien pet li tnej fuq dari, u kien qalli I will do the operation for you. Don't worry, kien qalli, everything will be okay. Qalli taf dani? Jgħatlu jiena. I'm in your hands, il-ġenituri tiegħi kien qallhom isma' taf dawni, ħanamlilu jien operation. Laħat ma jrid jagħmel nagħmlilu jiena. Mbagħad ħadni ġo kamra. Ovvjament kienu ġew miegħi il-ġenituri ukoll f'ġurin il-kamra u qalli pass x'sa jagħmel u mhux sa jagħmel ġifieri. Ma kontx tibsa ta' 16 sena. Kelli fidi kbira. U dal-bniedem ħallejt kollox fidu. Qed la ġiet persuna willing li tagħmel din l-operazzjoni daqshekk riski, xi ħadd bagħtu, xi ħadd kbir ikbar minnu bagħtu. Why not? Give him a try. U ringrazzja Alla nista' ngħidlek di mettilekx nista' ngħidlek illi wara li ħriġt mill-intensive care għamilt isu 5 days to a whole week. Fis-sodda mbagħad qomt u mort tlajt fuq ir-rota. Mela. Illi l-mami u d-dadi tiegħi, il-mami l-iktar ġiet qalt li Lawrence qed li nżel minn hemm. X'inti tagħmel qed tiġġennen għadek kemm għamil the operation, but kien ġida, Dr. Elliot, no. Alla, leave him. That means that he is feeling better and getting stronger. Qatt ma rajtu erġajt il-dan Dr. Elliot. Ngħidlek il-verità, kull darba li mort l-Ingilterra, mort ġol Sptar, Great Ormond Street fej għamilt l-operation, però qatt ma rnexxieli naraħ. Qatt ma rnexxieli nintaqa' miegħu. U nixtieq nintaqa' miegħu, però sallum il-ġurnata għadni ma tqajtx miegħu. Hija interessanti li inti għattinna li kellek ħafna xhur l-isptar, però għatli li qalb din it-turbulenza kollha u dan il-ħin kollu li inti qattajt l-isptar, għatli I had a normal childhood. Provajt għall-inqas. U anka l-ġenituri tiegħi provaw ituni a normal childhood. Kont nilab ħafna futbol. Iva. Kont nħobb ħafna l-futbol għax il-papa tiegħi kien player ta' ċertu fama fi żmienu. Kien ħanka l-Player of the Year fis-60s. Kien jilab mal-Hibs, mal-Isla.
mal-Furjana, però ma kienux il-Furjana, kellhom isem ieħor. Palissa ma nistax niftakru. U kien ħal Player of the Year u dejjem xtaqt nimxi fuq il-passi tiegħu. Stajt nilab futbol, stajt nilab logħba sħiħa li ma stajtx nagħmel nimpika. Għax ovvjament inti tobba kienu jgħidu li isma' jekk inti qed tħoss li għajjejt jew qed tħoss xi palpitations illi mhux is-soltu tħosshom tittieqaf. Fimt? Ma jiena kont kompetittiv ħafna. Allura I used to go, jekk ħanoħroġ fil-ground, I used to go for it. I used to play like a normal person. Però l-papa. Niftakar kon nilab ma' klab tal-futbol ġewwa Burmla fejn konna naqogħdu dak iż-żmien. Għax mir-raħa ġdid konna immuvjajna ġewwa Burmla. Kon nilab dan il-klab kien jismu St. Thomas, kont tal-qalbi ħafna, il-plejers kollha kienu ħbib tiegħi. Ġifieri kbirna flimkien. Kien ra il-papa tiegħi li il-coach kien qed iressaqni iktar għal mat-tim ewlieni, għal mal-full team tal-11 il-plejer. U kien inkwieta fuq għal ħaġa u niftakar kienu niżlu il-ġenitur tiegħi u l-coach kien qallu isma' coach kien qallu thank you tal-tifel qed tittieħlu opportunitajiet, però kemm jista' jkun anke fi training tant xittieħ dawk l-isforzi tant tajjeb ħafna whatever da ovvjament. Naħseb beżaw dik il-kelma, beżaw wara li saru jafu l-affarijiet għax ovvjament ma kontx qedtilhom. Kont ngħid il-ħadd, qed tifhem? Ma kontx ngħid il-ħadd imma just to treat me like a normal person. Ma rid il-ħadd li jittrattani jew jgħidu kemm miskin, dik il-kelma miskin ma ridtix. Fimt? Rittom jitrattawni as a normal person. U niftakar kien ħallini dejjem fil-kaxxa, as a reserve. Jien kont ngħid imma da għandu bżonni da, kif jista' jkun da? Qed joħroġni biss 10 minutes, 5 minutes, kif jista' jkun meta da jaf li jiena rrid noħroġ. Darba kont iffaċċajt, kont qedlu coach, kont nista' nkellmek please għajdli Grej, bil-kull jom il-plejers kien għajdli Grej kien. Għetlu smaħjetlu, tista' tgħidli għalfejn qed tgħidli jiena plejer eżemplari u dejjem meta mmorru nitrenjaw u kollox titfani fuq quddiem u hekk u meta niġu biex nilabu, mhux qed tilabni. Kien qalli ma nistax ngħidlek ta' Greg, qedlu x'jiġifieri ma nistax tgħidli. Ġara xi ħaġa, għamil xi ħaġa, qed nagħmel xi ħaġa ħażin. Le ta' qalli mela ħanejdlek u qed tisfurzani ġew il-ġenituri tiegħek il-papa u kienu qaluli hekk u hekk. Kont irrabjajt. U rrabjajt ta' vera. Imma ma kontx nifhem. Irrabjajt mal-papa jew irrabjajt? Le, ma kontx irrabjajt qasbis kontetlu. Ma kontx qedlu l-papa. Ma kont qedlu xejn li mort nkellem il-coach. Xejn assolutament. Imma rrabjajt għax ma rridx li l-papa jindaħal. Għax hija xi ħaġa li. U le kemm seta kelli żmien. Qabel l-operazzjoni l-kbira? Naħseb qabel ta' hija. Qabel. Inti kieku kien it-tifel tiegħek spontan? Le, ovvjament illum li jiena missier. Naħseb tifhmu l-papa. Nifhem għalfejn għamel ċertu affarijiet. Li ovvjament bħalma ġiġatlek meta ntqajna naħseb li kieku t-tifel tiegħi għadda mill-istess ħaġa li għaddejt minnha jiena. Naħseb kont nagħmel l-istess ħaġa. Imma li importani hu anke l-papa tiegħi ta' ġifieri anke l-ġenituri tiegħi. L-tifel tiegħi jkun kuntentu. Ġifieri xorta għalkemm ma rikellem il-coach kien iħallini nilab id-dadi għax kien jarani kuntentu. Ma importax, għax issa xtrajt il-futbol bootsu. Dejt? Għadni laqqas mort. Il-ma minn kwitat, ġifieri, il-ma minn kwitat, ħafna. Issa? Meta xtrajt il-futbol boots, inkwetat? Għax għalti l-ek ma tilab futbol, għalti s-saħat mur tilab il-futbol, għalti xie xrajtu ta' Mux tibda. Nennek il-verta xrajtu għet l-tifel, zaħir, ħellu għek. U tħajjar, tħan xie għet jenet. Xil-kollega tijaj jilab il-futbol u kol fil-għaxijiet u jgħidli sma. Meta jkonna naqqa ċanza, jammana għat daqqa fil-ballun.
Iwa niġi ta' għalek xrajtu ma. Għadek le, diħan kompli nsaqsijilek. Inti għamilt ħajtek kollha tin kollu tinkwieta l-ġenituri tiegħek. Tajjeb, li fil-fatt meta tkellimni inti għatli Mel għatli jiena lanqas rid tfal. Jiena nħobbhom it-tfal. Ħafna. Ġifieri anke meta kellha l-ewwel tifel oħti kien minn mitajnejja trabba magħna, ġifieri kien isu t-tifel tiegħi. U għadhom salhom il-ġurnata anke żgħar oħti. Ma dejjem kont nibża li jkolli tfal. Ġifieri mhux għax ma xtaqx, dejjem xtaqt li nsir missier. Fis-subconscious tiegħi, fimt? Imma kont dejjem nibża kont imwerwer ħafna li jekk insib mara u niżżewwiġha u jkolli tfal kont nibża li if it's a girl, if it's a boy, anything li jkollha l-istess problema li kelli jiena. Allura dejjem kont noqgħod lura. Dejjem kont noqgħod lura. Anka dejjem kont noqgħod lura miż-żwieġ. Jew li nsib persuna li nista' nqatta' ħajti magħha minħabba fek. Kelli girlfriends ġifieri, kelli ħafna girlfriends, modesti apparti. Imma kif qedtlek dawn il-girlfriends li kelli, ngħidu li mhux kollha ħamma l-biċċa kbira tagħhom kienu jħorġu miegħi not as a Lawrence Gray the person, as Lawrence Gray the personality. Illi nammetti, all right, kont forsi żgħar, kont tuħu pjaċir. Ma kontx ngħid le. Fimt? Ġifieri kont nieħu advantage minna din il-ħaġa, ma mbagħad ovvjament inti tibda tikber, tibda timmatura, tibda tħoss li hemm xi ħaġa li trid persuna li jħobb lilek. You need to put yourself onto your feet biex tibqa' day straight fil-ħajja. Maronja qabel konna ħbieb, dejjem konna ħbieb. Mbagħad minn din il-ħbiberija kibret xi ħaġa li kellha problemi tagħha personali Maronja. U jiena caring ta' ħabib li kont jisom kibru mhux jisom kibru ċertu feelings fija li mbagħad meta Maronja urietni li hemm ċertu ġibda lejha not as a personality imma as a person. Why not? And I give it a go. L-lum ġurnata żawwiġna. Xorta, għattilanti li ma rridx tfal meta tqajtu? Le, ma ttilix, ma kontx għattila. Imma ovvjament mhix baħnana mhix ignoranta, ovvjament Marina indunatu. Kienet tinduna ċertu affarijiet għax din dejjem kon noqgħod lura, fimt? U kienet qalt li ġifieri anke biex niżżewġu, kienet qalt li isma' li sa tagħmel qalt li inti ħaniżżewġu jew le għax jiena qatt ma rid ġifieri li jkolli tfal jew mmur ngħix ma' persuna erħilha li għamilna sena ngħixu flimkien qabel ma żżewġna. Għax hemmhekk tkun taf persuna mhux fl-erosija inti tmur banda u liħor imur band oħra. Tifhem imma meta toqgħod flimkien tkun taf jekk intix kompatibbli. Qatt ma tkolli tfal barra żwieġ għalkemm illum il-ġurnata anke qabel ma kien sa jkun ġara xejn jekk hemm l-imħabba. Għax it-tfal huma kollox, it-tfal huma il-ħajja tagħna, tifhem. Insomma żewwiġna kienna ma minnix niftakar ma minnix inviti u konna għedna kull fejn konna mmorru kienu jgħidulna peress li konna tnexx Maroni kienet kanta wkoll. She was a personality ġifieri fi żmien għalkemm mbagħad għażlet illi tieqaf biex tagħti spazju lili dik hija xi ħaġa li nammira fiha jien. Ovvjament uħsib il-familja u l-lijem u kollox. Zawwiġna u kull fejn konna mmorru kienu jgħidulna
isma rastidinna ta' xinkalla naħdu għalina. U personaġġi ta' television u l-emmu la' ġiviri u fl-entertainment u da' u aħna għedna isma Mara, għattila ma ta' bdejna namlu l-kalkoli, għattila daħħa jiġi jiswinna elufi ta' flus jek nistidnu daw n-nis kolla. Niftakar kontettila ma nistidnu l-ħat, min irrit jiġi minnajr obbligu ta' gift, whatever. Niftakar għazinna l-gbar knisa li teżisti ġo Malta li jara ħaġdid fej tammit jena. U niftakar waqt li qegħdin kokka ħarist lura jien, għattila Maronja, għattila ħaresna għalura. Madoffi, għatli dan nies kollha minn huma. Kien hemm nies, il-knisja pakkjata bin-nies. U anka kien hemm nies barra mill-knisja. Wow! Pakkjata, ġifieri li għamilna naqra beverages on a side barra fit-suntiet u daqsxejn ikel żgħir li spiċċa da f'sekonda laqqas biss sausage roll maħati. Jew tazza koka jew xi ħaġa. L-istazzjonijiet kollha tat-television ġew biex jagħmlulna intervista kif inħossuna whatever. Insomma, to cut a long story short, ma setax ikonna tfal. Bdejna nippruvaw u ma setax ikonna tfal. U Maronja kienet qalt li kienet qalt li ejja mmorru nagħmlu xi testijiet u naraw jekk aħniex fit to be parents. U niftakar konna morna l-ewwel konna morna għalija niftakar. U 4 professuri differenti kienu kollha qaluli l-istess ħaġa. Kienu qaluli Lawrence, skużana, inti ma jistax ikollok tfal għax inti infertili. Infertili. Minħabba l-operazzjonijiet kollha li kellek tagħmel. Mbagħad ovvjament kellimt il-professur tiegħi whatever u qed ngħidulu għalfejn u x'ġara ta' u kien għalli inti għaddejt minn ċertu affarijiet illi biex inti għext saħħewlek affarijiet u qatlulek affarijiet oħrajn. Jista' jkun illi minn hekk. Bqajna nippruvaw nagħmlu testijiet u whatever ma qed ngħidlek dejjem ħarġu li jiena ma jistax ikolli tfal. Barra minn hekk Maronja kellha problemi tagħha. Ħafna nisa jkollhom daw, sfortunatament, ta' polycystic ovaries illi din ma setax tinqabad laqqas. Tittamel operation. Tittamel operazzjoni, eċetera, eċetera. Allura konna kellimna persuna, konna kellimna professur, u dal-professur kien qalilna immorru għall-IVF. Imma qalli Lawrence qalli this is risky, qalli peress li inti infertili, qalli jista' jkun laqas biss tirnexxi. U da biex ngħidlek li tinafaqni 9,000 euro for one shot of IVF. Ma tant rajt il-Maronja li tixtieq. Għax kull darba li nippruvaw dejjem ma tinqabadx. Biex qed ngħidlek ma kontx nieħu kont inweġġa' ma nweġġax kont nara lila illi vera tixtieq. U fl-istess ħin isni kont kif jgħidu Taljani sospiro di sollievo għax jiena kont nibża minn dik il-ħaġa li il-babies ikollhom li kelli jiena. Bitter sweet. U għattila we'll go for it. U niftakar din hija storja ġifieri għatta kemm il-darba u għattilek meta ntqajnu ħanerġa' ngħidha. Niftakar kien il-ħamis jiena qed nipprepara biex immur ix-xogħol tal-entertainment business. Kien hemm oħti d-dar, kien hemm mommi, kien hemm it-tfal toħti. U inti qabel ma tmur tagħmel l-operation tal-polycystic ovaries ituk test ħalli ħares qatt inti ma tkunx pregnant u titlef il-baby waqt l-operation. Jiġifieri kienet għadha laqqas għamlet l-operazzjoni biex tneħħi l-polycystic ovaries biex tlesti għall-IVF. Xejn. Assolutament. U niftakar oħti kienet qaltilha Maronja mur għamlu t-test. Qaltilha ħanaraw, qaltilha mhux tidni nagħmel, qaltilha issa nhar is-sibt. Jumma oħra mhux nidħol nagħmel l-operation, qaltilha inti jagħmlu, qaltilha ara ħanejdlek ara Lawrence ħajitlaq ix-xogħol. Qaltilha kif titilqu intom nidħol ninħasel u nagħmlu t-test. U insomma il-familja tiegħi telqu għat-triqthom lejn id-dar u niftakar Maronja qatt ma talqu il-bib tal-kamra tal-banju qatt ma lqitu. Dakinhar lqitu. Daqqa waħda nisma' twerżieq u dan l-istra ġara. Kont naqqas tlaqta x-xogħol. Għad x'ġara. Waqgħet żelqet ħabt titraset u ġara xi ħaġa ma tistax tiftaħ u mmur
U fetħed bajda karti kienet tila Maronja, tila għalfej għalqat il-bib qatt ma talqu, tila xi ġralek għalfej. Għatli u għad torin it-test, għatli isma' Lawrence, għatli inti tanti blenkjat di li anka jien blenkjat laqas kont nagħmel, għatli isma' x'inti tara u qed tara lajn wieħed jew tnej. Tila ħanara Maronja ħjed tila bdejt inħares tila jiena tnej ta' qed nara, imma xi ġifieri blankjajna li laqqas biss konna nafu. Xi ġifieri żewġ lines. L-iskużi jiena mort infittex il-kaxxa fil-garbage biex naqra l-instruction biex nara xi ġifieri. Fim. Qed isma' ħiet l-instructions qed jgħidu li inti qed tara żewġ lines hawn, inti pregnant. Ma jistax ikun għax it-tobbaqlu n-nek, ma t-tila ħej, ma nafx. Jien qed isma' ċempel l-oħti għadhom kemm telqu issa, jiena għamur ix-xogħol għax hija tard. Tlaqt ix-xogħol, ovvjament dik ċemplet l-oħti kien iġġennet mill-imtarfa kienu ġiġa qabżu ħal-qormi biex immorru Santa Luċija. Reġgħet dawret, marret lura kif rat it-test qabdet tan-naqgħu di qabel għaltilha isma' ilbes issa għaltilha ħalli mmorru l-airport għax l-unika spiżerija li kienet miftuħa dak il-ħin kienet tal-airport. Għamlu t-test ġewwa l-airport u kif għamlet it-test pop immarkara li hija pregnant. U ċemplit li uħti għatli Lawrence għatli congratulations, you're going to be a father. Kont qiegħed on stage fuq il-pad dak il-ħin. Kantajt, U kantajt bil-qalb u kollox. Wis inħobbhom daw l-istejjer. ħadd il-qata. Ħadd tal-qata, ħankun sinċira, ovvjament dejjem kelli dak il-ħsieb ta' biża', imma f'istessin kont kuntent. Ġifieri ara naqra l-mixed feelings li kelli fuq. Anyway, insomma, għal-grazzja tal-la għaddew 9 xhur kellha tagħmel ovvjament xahar u ġimagħtej l-isptar Maronja observations. Ġifieri kont waħdi noqgħod waħdi nsajjar kollox jiena da għal xahar u ġimagħtej. Imma I coped, I managed. Nexxielek. Ma miġbilġu ħiġi. Le, jiena nħobb insajjar ħafna, naf insajjar ġifieri, whatever. Tant naf insajjar li Maronja dejjem tgħid isma' xajjar li xi ħaġa li kell tiegħi dejjem anke meta tkun għadha kielet hi u jiena ma kont kil xejn insajjar xi ħaġa lija. Tant joġobha li terġa' tiekol. Ħollhom il-ġurnata għandna dan il-bambin li għadu kemm għala 11. Meta twilet li Twilet 2013. Illum għandu 11. U inti ħarist leħ. U kif tawli fidejja. U dejtlu subaħ u saqa. Ħara. Xrid tagħmel dak il-ħin? Xej, kien fidejja, tawli fidejja, u x'ħin rajtu għat, Madonna kemm sabiħ dan it-tifel, mhux għax it-tifel tiegħek. Għad kemm sabiħ dan il-baby. Kien qisu tax-xema. Propja. Qasrit nemmen li qiegħed fidejja da. Illi l-ewwel ħaġa li rrid nagħmel nitlaq mill-isptar biħ fidejja immur għand il-professur li qalli li inti infertili u konna ngħidlu ara kemm jien infertili jien ara x'bambin għandi fidejja. Perfett kien. Perfezzjoni bis-serjetà. Imma jisu xi ħaġa ġo fija subconscious hekk kien qalli Lawrence, no, m'għandikx għalfejn tagħmilha. Go and live happily ever after with your family, with your wife and with your son. U hekk għamilna sal-lum il-ġurnata. U God bless it-tifel, iċċekkjajt inti. Saħtu. Ara, ejja nerġu. U l-biża tiegħek. Inħobb ngħidha dik. Kollox jista' jiġri fil-kors tal-ħajja. Imma nirringrazzja l-Alla l-tifel tiegħi huwa b'saħħtu, m'għandux li kelli jiena. And he's keeping strong, going strong, very happy go lucky person. Pero inti naqra overprotective. I am overprotective, ovvjament. Ankom mutama jiena iktar minnu. Ovvjament inti taf minn xi xaddejt int. Mhux hekk. Allura ma tixtieqx li t-tifel. Ma nixtieqx li, assolutament. Ovvjament, jekk ħan nitkellmu fid-dinja tiegħi tal-entertainment illi għaddejt ħafna minna li jekk it-tifel tiegħi li mid-dera ħajaqbad dik il-linja. Li fil-fatt kont ħansemmija ħasem f'musical. Ħasem. Imma inti taħseb għax jara lilek tkanta jew għax għandu it-talent? Għax għandu talent. Għandu talent. Jiena ninduna ġifieri anke meta jitkellem, qed tifhem il-vuċi tiegħu sabiħa. Kompatta anke tal-età tiegħu. Il-ħin kollu jkanta, ħin kollu jdoq id-drums għax huwa drummer ukoll.
jirreċta ġifieri ħasem f'teleseries, ħasem fil-musical Oliver Twist. Miexi f'dik il-linja, hija linja illi la jiena u laqas Moronja ma ħanix nippuxjawh fiha. Terġa'. Huma affarijiet li qed jażel li jagħmel hu. Aħna ġast nissapportjawh. Jekk jaqbad il-linja tiegħi imma kompletament as a full-timer bħalma kont jiena. U nara li ġej iċ-ċajt li jekk ħaqqu biċċa mill-kejk laqqas il-farka ma jtuħ, hemmhekk ħajkollu manager tajjeb. Min jaf min. Illi mhix ħaddejt jiena naf xirrid nagħmel u naf illi jekk ħanara ċajt ħanwaqqafha mal-ewwel din iċ-ċajt. U t-tifel żgur li ħajkollhom ituħ dak li ħaqqu. Żgur. La Molisana, bringing restaurant quality food to your home. Saqajkom għajjenin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ejjew Amrita, il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. Naf li qed titkellem hekk għax jiena fil-bidu qatt inti lajt fuq wiċċek anki fil-xena tal-entertainment. Kemm il-darba ħadsem fil-Eurovision? L-ħwa. Asnoddom. Ngħidu 10, 11 times. Xi ħaġek. Ġejt darbtej it-tieni, darba t-tielet, darba r-raba, dejjem top 10. Dejjem top 10. Ħan saqsik domanda. Rispondija kif trid tajjeb. Kemm il-darba kellek terbaħ? Darbtej żgur. Żgur. Easily. U x'ġara? Ġara illi jista' jkun illi ma kien hemmx persuni li verament ċert illi kienu jemnu fil-verament fija u ma tawniex iċ-ċansu. Ma tawniex iċ-ċans. Li ovvjament persuna minnhom daw, nista' noqogħdu ngħidu minni, imma llum il-ġurnata m'għadux magħna. Niftakar kien ġi fuq il-post tax-xogħol tiegħi. U kien jiena laqas biss kont araftu għax kien inbidel totalment minħabba l-marda li kellu. Tab li fuq dari, ħarist, għetlu yes, nista' naqdik, kont naħdem ġo stabiliment tal-moda tal-irġiel partikolari għaw Malta. Ħsibt li ġi biex jinqeda biex forsi jixtri xi ħaġa. Għetlu nista' naqdik ser, għalli kemm int kiesaħ, għalli ndem bnidem kiesaħ kont inti. Imma in a good way għalli li mhux f'dak is-sens li għax kiesaħ fil-verità. Għalli m'intix tarafni, m'inhiex narfek ta'. Mbagħad għalli minnu u kif għalli minnu. Għatlu skużani, għalli ma importax ta' għalli ħadd mu qed jirafni illum il-ġurnata għalli nista' nkellmek għalli m'għandix biex nkellmek. Għatlu mela le mort ngħid għalli ma x'imkien privat, għalli mhux fej. Mort ngħid il-manager tiegħi għatlu nista' nidħol fl-uffiċċ għatlu għax ħabib tiegħi jixtieq ikellimni. Mela le. Mort. Għatlu għejdli jena. X'in għatlu għejdli? Niżal għal-kub tiegħek mfaqa jibki. Għalli jena għatlu minnem, għatlu xinti taħmel hemmhekk, għatlu jaħan nagħmillek kafe. Għalli le, għalli dal-waqt nitlaq, għatlu dal-waqt titlaq għadek ġej, għalli la mhux f'dak is-sens, għalli illum il-ġurnata għandi marda, għandi kollox mifrux, għalli dal-waqt nitlaq. Għalli ma ġejt hawnhekk għalli biex qabel nitlaq nitolbok maħfra għalli għax kien hemm sena partikolari li inti ma mortx l-Eurovision minħabba xi jena għamil ċertu affarijiet. Għalli marriċ immut b'dak il-rimors.
Għaliex int kien ħaqqek titla' u ma tlajtx inti minħabba fek. Dak il-ħin mel. Ma konx nafsa naqbad nagħmel. X'sa tgħidlu l-da? Bu. U qabel ma ngħidlu isma' naħfillek ma kien sa jitlaq. U niftakar kont qedtlu isma' minn hemm, qedtlu naħfillek qedtlu dak kien żmien li sar li hu thank God fil-karriera tiegħi bqajt għaddej alla volja ma mortx nirrappreżenta dan il-pajjiż li hu Malta li jiena taħt tant inħobb. Fil-vera sens tal-kelma li jiena Malta li tiġi vera l-ewwel qabel kollox. Għax inti meta tmur barra minn Malta, inti mhux int ħatmur imma titġol l-isem u ħafna mill-artisti li qed imorru llum mhumiex qegħdin iżommu din f'moħħhom. They are going for their personal things. Jista' jkun immanka n-nies li hemm warahom. Mhux għax huma personali. Tmur fejn tmur il-Eurovision, tmur festivals oħrajn, dejjem titġor isem pajjiżek dik ngħidha lil kull artist Malti. Iżommuha. Tagħmel x'tagħmel fl-sports, fil-kant, fis-sfin, fir-rextar. Dejjem meta ħadd irrappreżenta l-pajjiżek int l-ewwel pajjiżek, mhux int. U xejn, telaq u niftakar għaddew ġimatej u niftakar familjari tiegħu kienu ġew biex jixtru l-ħwejjeġ tal-funeral, biex jieħdu l-ħwejjeġ tal-funeral, x'ovvjament kien ħallina. Kienet xi ħaġa li ma ninsija qatt, ma nista' ninsiha sakemm immut jiena hu din ix-xi ħaġa. Jista' jkun illi kieku m'għamlux ċertu affarijiet. Però jiena dejjem bqajt dak l-artist mel illi n-nies fħalqhom min għadu jiftakarni ġifieri. Għax illum hawn ħafna kantanti Lawrence Gray iżu Lawrence Gray. Hawn ħafna kantanti bravi tilajn ta' ċertu stoffa, ta' ċertu talent. Dejjem bqajt dak il-kantant fħal in-nies min jaf kieku mar, min jaf kieku tela Lawrence, min jaf x'kien jiġri. Imma ngħidlek ħaġa Melli, jiena l-unika ħaġa li tlift hi iċ-ċans li nirrappreżenta lil pajjiżi. Il-bqija ma tlift xejn aktar. Min tilef hija Malta stess. Hekk inħossni. X'inti kif irrakkontajt li din ma ġratx darba? Ma ġratx darba. Ġrat darbtejn. Ġrat darbtejn. Li kellek terbaħ int u naħseb ħanajdlek trid ikollok il-kuraġġ li sena wara sena tibqa' tipprova. Imma sfortunatament ma kien hemmx dik il-persuna għalkemm kienu jgħiduli li jiena għandi xi ħaġa which was above. Dejjem kienu jgħiduli isma' x'inti u hija tilħaq titla' u hija għadek żgħir. U għadek hekk kull min tela kienu kollha jżgħar minni. Qatt ma kien hemm dik il-persuna jew persuni li emnu fija fil-verità għalkemm kienu jgħiduli li jien għandi dak it-talent speċjali, fimt? U jiena dejjem kont ngħid imma kif jista' jkun kulħadd tifaħħarni, kulħadd qed jgħid li għandi xi ħaġa illi hija above average u ħadd ma qed itini dan iċ-ċans. Something wrong there is. Imma xorta bqajt nipprova, xorta bqajt sakemm intqajt ma' dan il-persuna illi niftakar kont qed nirrekordja għandu song għandu kun għal xi festival ukoll kont qed nirrekordja xi ħaġa hekk. U qabadnija fuq il-Eurovision Song Contest u kien qalli isma' Lawrence kien qalli jiena nammirak ħafna lilek, qalli però ħanejdlek. Qalli llum il-ġurnata inti jara kemm ilek tipprova u qatt ma tawk iċ-ċans. Llum il-ġurnata lilek ġabuk il-pulċinell tal-festival. Dik il-kelma pulċinell tal-festival ma niżiltix. U għed stop. No more competitions. Jiġri x'jiġri. Imma il-mod kif qed isir illum il-ġurnata ma nafx min qed joħsieb ma jippurtanix, it's not my business jagħmlu huma ġifieri. Qed nara illi jiena għamilt l-għażla tajba illi ma nerġax nidħol fih dan il-festival. No regrets. Qed ngħidlek jiena l-unika ħaġa li tlift u
one chance li nirrappreżenta l-pajjiżi. Hija ma tlifx xejn. Huma telfu, Malta tilfet. Fil-fatt inti kontat li kont ħadd titla tirrappreżenta lil Cyprus, u vera. Għax niftakar fit-tieni darba kien hemm ġurija Ċipriotta illi daw ġew ikellmuni għax kienu ma setgħux jagħmlu kif marbaħ u kienu għamlu ħbib miegħi għadhom salum il-ġurnata ġifieri bil-kuntatt u niftakar is-songs tiegħi kienu ħaduhom Ċipru, kienu tafawhom fuq ir-radios u matul is-snin ma kontx naf jien illi ġewwa Ċipru kont one of the most promoted artists li kienu ċemplu li biex nitla biex immur nieħu award ġadan radio station partikolari u fil-radio station stess waqt li qed nagħmlu l-intervista konna qisna jiena u inti kienu qalu li isma' kienu qalu li nixtiequ li inti tirrappreżentana għal Ċipru. Mhux kulħadd jafa din l-istorja. Ma tanċetta ġifieri, I mean jista' jkun li inti forsi qed ngħidha lilek forsi t-tielet waħda, t-tieni waħda, t-tielet waħda l-aktar li qed ngħidha għax mhux kulħadd jafa. Minix dak il-persuna li mmur noqgħod ngħid, taf xiex għax tidnuni. No, I am not like that. Jiena r-riżultati nħalli jitkellmu, ma nħobbx noqgħod niftaħar bija nnifsi. I'm not that person, that type of person. U jiena niftakar kont lajt Ċipru, kont għamilt 3 to 4 weeks hemmhekk u qed nirrekordjaw 3 songs niftakar kienu ġabu iż-żeffina Grigi biex jekk nitla' either all songs daw ikunu żeffina tiegħi fuq il-palk fil-Eurovision Song Contest. Waqt li qed nirrekordjaw hekk jisni ħassejt. Lastajt nħu nifsek, ma bdejt inħossni tajjeb. Għax bdejt inħossni fija nnifsi, qed nittradixxi lill-pajjiżi. Għax jiena kif qedlek Malta l-ewwel. U vera, għax biex issa tkompli l-istorja ovvjament ma rajnikx fil-Eurovision. Le, għax tirrappreżenta l-Ċipru. Niftakar waqt li l-estate it-tielet song għax kattife ħallejt it-tielet song. U kont kuntent bija tilhom isma' nista' nagħmlu meeting, nista' nkellimkom, nista' naf. U għadna bil-qiegħda u kien hemm ta' delegazzjoni u songwriter u hekk u da. U għattilhom isma' tilhom għax ħanejdilkom straight għax ili naħseb minni xi toħossni sew. Għattilhom thank you ta' din l-okkażjoni imma jekk hemm xi pajjiż li jiena nkun lucky enough li nirrappreżenta nixtieq li nkun pajjiżi l-ewwel, nixtieq li nkun Malta. Grazzi ħafna, imma minix qed inħossni sew nagħmilha din il-ħaġa. Min jaf fejn kont nasal, min jaf fejn kont. Illum il-ġurnata qasek jiġu l-Kosovo għax iva ngħid. Imma dakinhar ma ħassejtniex sew. U tant ammirawni, tant hekk illi qaluli li jekk ikollok ċans li tirrappreżenta l-Malta, aħna xorta ngħinuk. Ovvjament jiena għamilt l-għażla li ma nerġax nidħol. Kien hemm żminijiet fejn kont naħdem anke kont immur barra minn Malta u kont qed l-Ingilterra kont qed nippruva nagħmel hit anke ġewwa l-Ingilterra u kont naħdem ma' producers u managers ta' artisti kbar, pereżempju ta' Engelbert Humperdinck u hekk. Illi ukoll kien qaluli li jekk inti tirbaħ il-festival tirrappreżenta lil Malta u tmur tirrappreżenta lil pajjiżek under Sony BMG dak iż-żmien aħna ngħinuk u jkollok kuntratt, fimt? Ovvjament jiena għażilt illi ma nkunx aktar porċinell u ngħid le għall-affarijiet illi jiena ma kontx nara li huma sew u ħriġt minn dik ix-xena. And palma għetlek no regrets whatsoever. Il-mod kif qed jittella issa li jiddispjaċini ħafna. Għax tant hawn talent hawn Malta. Tant qed tikber it-talent hawn Malta li dan it-talent irid ikun broadcasted kif jixraqlu, mhux kif ġara din is-sena. Jiddispjaċini ħafna. Ovvjament id l-operazzjonijiet kollha li kellek affettwawlek l-iżvilupp tajjeb u bħala statura tiegħek inti bqajt qasir. Daqshekk. Kif affettwatek
mhux fil-ħajja, fil-karriera tiegħek. Le, ma fetwatniex tajjeb. U għadda salum il-ġurnata. Għad nimbati bija di salum il-ġurnata. Sallum? Yes. Per eżempju, barra minn Malta fej kont mort kienu batuli biex imur nagħmel l-audition. U niftakar kienem żmien 3 to 4 months biex imur nagħmel l-audition, niftakar kont imur kuljum il-ġim. Nikol healthy u kont fit-3 xhur nista' ngħidlek kont sirt qis nistatwa Griega. Letteralment. Għax irid timur għall-audition perfett. X'ħin mort għall-audition. U għamilt l-audition tiegħi. Intoġobt ħafna, imma qalu li you have the voice that we are looking for, but unfortunately you are a bit too short for the part. Immaġina inti tistudja, tagħmel ċertu sagrifiċċji, fimt, mbagħad jiġu jgħidulek hekk. L-ewwel ħaġa li għamilt, ħriġt minn ġod theater, sibt l-ewwel ma nistax ngħid għax tiġi reklamna. Sibt l-ewwel burger shop fast food illi da u tant kilt l-iskużi kif ħriġt minn hemm neħħejt kollox. Għax ħassejtna ħażin. U għada sallum il-ġurnata u din. Għada sallum il-ġurnata. Li nista' nagħmel fil-musical theater li jiena studjajt. Għax jien studjajt musical theater. Ovvjament bdejt bisfin, u mbagħad bil-kant, u mbagħad bir-rextar. Musical theater li hija iktar il-linja tiegħi llum il-ġurnata minħabba li l-kordi vokali ħadu dik il-format għalkemm bdejt fil-rock music għax qabel kelli rock band, il-Mir. Li nixtieq nerġa' xi darba nagħmel comeback biha, però għal xi raġuni jew oħra il-bandmates li kelli ħadd ma jrid idoq miegħi. Affarihom, xorta nħobbhom jien ġifieri. Xorta ishom ħuti. Anyway. Nista' nagħmel kull parti immaġinarja li hawn, imma minħabba jew l-istatura tiegħi jew id-dera tiegħi ma jażlunix. Fil-fatt di xi ħaġa li diskutejnija li lilek vera tagħmilek ħafna dwejja, ħafna ara. Lawrence Gray womanizer. Lawrence Gray gay. Lawrence Gray kiesaħ, Lawrence Gray arroganti. Lawrence Gray mhux xejn minn daw. Inti li ġrawlek huwa tant lajt fuq wiċċek li llum il-ġurnata persuna privata, allura dak li jkun jaħsbek għax. Tajt li nifsi ħana mamma mia. Jaħsbek kiesaħ. Mhux hekk. Però jiena meta tkellimt miegħek u għat li mel, għat li inċempel biex nagħmel audition. Inċempel għax nixtieq da xi ħaġa li nħobb. U kulħadd jgħid li le, għax m'għandix parti għalik, le, għax ma nimmaġinakx li inti llum il-ġurnata qed joħossok insecure. Very much insecure. Ħadd sem f'ħafna musicals, ħankun sinċier. Qatt ma għamilt auditions, dejjem ikkastjawni f'ċertu partijiet għax raw li dik il-partija tajba lija. Ma meta jkun hemm xi parti li vera nixtieq nagħmel li naf li jiena I can give 101% li żgur ħa noħroġ fiha. Mhux dejjem jażluni. Jien jażlu xi ħadd ieħor pereżempju. Li jista' jkun li ma jkollux dak it-talent li għandi jiena. Li jista' jkun dak il-persuna mhux sa joħroġ tajjeb daqskemm inkun ħa noħroġ jien. Good luck to them, ma sta nagħmel xejn. What I want is to feel that I belong to something. Li jekk kien għandi dak it-talent, ma nistax inħallih fil-kaxxun. Il-mulej, l-għedad il-talent, il-mulej tiegħu, l-għedam titwilġ bih, il-talent, any talent, fimt? Jiena nirringrazzjah dej kull darba li nużax. Ma jekk jiena ħadd ma qatitini chances biex nuża dan it-talent. Kif nista' nirringrazzjah il-mulej li tajuli? Ma nistax inħallih fil-kaxxun. Dak dnub kbir. Issa ġejjin ċertu musicals u ħanerġa' nipprova nagħmel auditions, nispera li nieħu l-parti li nixtieq nagħmel. Nispera. Jekk le, nkomplu head held high, nkomplu mixinu for the next time. Inti li għat li għax ma tantx baqanna ħin. Li enuk
ħafna nies investituri li m'għandhomx jaqsmu mal-mużika. Assolutament. U inti għat li mela li jien għandi dispjaċir wieħed. Dispjaċiru dawn nista' nsemmilek il-familja Abdilla. Il-ġurnata Viktor il-raġel ta' Mirjam li enuni madux magħna. Imma d-dispjaċir tiegħi illi daw tant temnu fija laqqas biss kienu daw ma kienux fix-xena, they don't understand, they know music, ġifieri jafu x'in il-mużika, ma they don't understand the business. Tant enuni daw, tant temnu fija li daw investew eluf fija biex jiena nipprova nagħmel xi ħaġa barra minn Malta. Ir-rigrett li għandi jien illi qatt ma rnexxieli nagħmel xi ħaġa li jiena to pay them back. Speċi dak huwa dispjaċir kbir u llum li Viktor madux magħna għalkemm magħna as a person għax kuljum nitkellem miegħu ġifieri. Filgħodu xi inqum għandi ritratt tiegħu jiena waqt insuq ngħidlu bonġu Viktor għax kien qisu missieri da. Tant kien iżom li saqajja mal-art, tant kien jipprova u jippuxjaw u telgħu miegħi l-Ingilterra u kollox biex nipprova nagħmel xi ħaġa li meta ma rnexxilix għax ovvjament inti meta tkun a new artist. Illum għalhekk qed jagħmlu daw X Factors, UK Got Talent, Americans Got Talent, għax inti record companies iridu kollox fuq platt, kollox lest. Jiġifieri promotion inti tkun lesta mhux qogħdu joħorġu l-flus huma, tifhem, daw ħarġu flus huma, eluf kbar biex jiena nagħmel xi ħaġa. Rigrett tiegħi li jiena qatt ma rnexxieli nagħmel xi ħaġa surit in-nies biex jiena nerġa' ntihom dak il-flus li ħarġu u ma jkunu kontentu jarawni hemmhekk. It was a big regret għalija. Forsi barra minn Malta ma minx is-suċċess li inti xtaqt jew maġinajt li tagħmel, però kunċert li hawn Malta kulħadd jaf min int, kulħadd japprezza l-vuċi li għandek u jiena fl-opinjoni tiegħi kif jgħid Freddy Portelli l-kbira duġi. Kbira duġi. Kbira duġi. Għatlek għandek. La jiena xorta nħoss li there is still lot of things to do. Għalkemm għamilt ħafna affarijiet, xorta nħoss li ma għamilt xi affarijiet kbar, tifhem li għatem l-wok fejn nista' nagħti, tifhem, għandi ħafna x'nagħti, just dik il-persuna li temmen fija illi tgħidli isma' lo. Ejja ħanamlu din il-ħaġa, ejja ħanamlu. Nirringrazzja dejjem però li kull darba li ikollhom show kbir ġej u jkunu jridu persuna ta' stoffa li hu sem. Dejjem ċempluli li huma il-Maestro Palabela, nirringrazzjah minn qalbi, Maestro Joe Brown, Maestro Dominic Gallia u Manolito Gallia u Paolo Testa, ġifieri dawk dejjem it-telefon meta jdoq għal xi ħaġa ta' stoffa dejjem ċempluli. Dawk vera nirringrazzjahom għax dejjem baqgħu jemnu fija. Imma ma nafx, inħoss li hemm aktar xnati, inħoss li ġo fija xi ħaġa aktar li nista' nagħti. Just illi xi ħadd forsi jerġa' jemmen fija biex jiena dik xi ħaġa li għandi xnati. Inti għaw, mux nħallija bħal metlek fil-kaxxuna, ġdak huwa talent li kun dnub li ma tużax. Bħal kull ebda talent. Jiena minn qalbi nixtieq narak tagħmel l-ikbar suċċess li ħaqek, għax vera ħaqek. Thank you very much. U ngħidlek oħra. Għajdliva jew le, però jiena għalija mux mandek bżonn il-ħatta. Imma jekk timbutta inti li l-ek innifsek tasal ukoll ta'. Nipprova. Tasal ukoll. Nipprova. It's not easy għax illum qed ngħixu fera illi jekk inti you don't belong to any, inti ma tippartjenix mal-ebda klikka, ovvjament tajjeb kemm inti tajjeb inti iwarbuk. Tipprova tippuxja waħdek imma still għandek bżonn in-nies, xort għandek bżonn in-nies.
Bħalma għetlek, il-karriera hemmhekk għada, il-body of work sar. Nibqa' nirringrazzja lil dawn il-maestri dawn in-nies li għetlek għax għandna ċertu kunċerti ġejjin li ħajtallaw huma u jiena qiegħed hemm. Ġifieri I am very grateful for that. Il-mużika li hija missa tieqaf anka jekk ħadd ma jibqa' jistidinni. Il-mużika xorta ħnibqa' nagħmilha, xorta ħnibqa' nkanta. Jekk mhux fuq il-palk il-kbir, fi xawar id-dar. U nistordi l-maronja u l-tifel. Ajma Lawrence xinajda, grazzi ħafna tal-li ġejt jina lik. Għandi fwiħa jisima The Icon by Antonio Banderas, grazzi l-taġ biex perfumery. Kif kont taf l-nħobb il-fwiħa? Ġdejjem tfuħ. Għandi l-imbit Lejda, grazzi l-Attard & Co. Wines. Għandi rigal zaħir, grazzi l-Valletta Glass. Għalli ma tinsinix. Mela daw nżommom jena, xina nħobb l-imbit. U dak tiħil Maronja. U Maronja ma tixrobx, sfortunatament. U dak inti l-Maronja. Lawrence, jina dejjem looking forward biex narak on stage. Illu il-ġurnata nista' ngħid li nafek ħafna iktar mill-viċin u nasigura li nista' d-dar li arroganti miħux, kisaħ miħux, womanizer, u le mux kulħadd tħobba minn-nisa. Alla ħares le, alla ħares le. Le, namlu għacċara, womanizer miħux laqqas u għej ma naħsibx laqqas. No. Sissa le. No, I am not. Għandi ħafna ħbib gays ġifiri. U għat mill-ikbar managers li kelli kien gay u koll, ġifiri, I mean I have nothing. L-importanti jena li nara, if inti gay, jek inti persuna tħobb l-ġir, tħobb il-nisa, whatever, li inti kuntent tagħmel x'tagħmel. L-kuntentizza jakol. That is the meaning of life. To be happy. If you're not happy, ara sa tagħmel biex tkun happy fil-ħajja. Grazzi Lawrence, grazzi. Jiena qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lil Morgan għal-ħwejjeġ, il-Herba Ellison, il-Gabi Vella għal-makeup u Luxona Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jum iġjub lilkom minn Matt Vintage Motorcycle Malta, La Molizana, Burger King, Amrita Footcare and Wellness Center, Valletta Glass, Ferrara Casa, Majoka Spas, Positive Parenting Malta.